Maġon, xinkwit fik. Isma' il-qampina jinta l-bib? Iva. Iva, mo. Tant kraw storbju. Blaċ ta' minn ċat tisma' Antonella l-lum. Għax moħni fħagġa wahda. Għala ma tibdax taqlum il-ġimma taf li qed naħsbu t-tnejn il-lum. Kulħadd. Tiġi sorpriża doppja. Ok, sinjuri, il-lum il-ġimma. Għanna mistiedna speċjali, għax hawnhekk ma tantx ikollna nisa jkantaw, u jiena nieħu gost li kollna wkoll kantanta mara, u allura nilqgħu magħna lil Cherylize. Wow, doqqilha xi ħaġa noqgħod ngħidlek. Kif inti? Għanadu l-bib? Għax jidħol il-qartus, jidħol Bidinkellimu. Cherylize, Cherylize, up the sound, Cherylize, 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 up the sound. Tuħti? Ma tix titħallas taħħadi. Oriġinali kien. Mela. Dawn herbilti apposta biex il-vuċi tijak iktar xintiġi biex tkanta kun aktar kif jajdu għamet? Vibration, xnajdu Intunata. Għanek sejjina għawda. Għaxina nkun irrit, il-nis meta jidħlu f'dari, jħossu għom etħom, undaħom, u tilħaq lesa, zale. Imma dik il-ħobba tal-Adams Family, dik il-ħobb li dik il-favorita tijaj. Kollok fil, itqabbadhom. On point. Mill-ewwel ngħidlek, qed nagħmilha xejn xejn nisserjaw daqsxejn issa jimportani dik xi ħaġa. U tattendax dik ikun jeqra tagħmlu fuq il-ġibda. Nagħmlu għaw, spiċċaw. Mela, l-ħaġa jiena vera ili nammirak lilek, imma qatt maltajna ma nafx għal xiex. Vera. U ekkat, meta Mark bat l-informazzjoni dwar kett, taf li qatt ma intervistajtek, qatt ma ltqajna inna forsi f'xi festivals jew hekk. Veru. Imma għandek vuċi partikolari. Grazzi ħafna. Nixtieq nieħdok lura. Meta kont żgħira, probablement kont tambira ħafna kantanti u x'tixtieq u kien hemm xi ħaġa partikolari li mbagħad kont dejjem tistenna meta se toħodha daqshekk bis-serjetà u tibda tgħid ħanibda nkanta, ħanibda. Jiena persuna li jekk indaħħal xi ħaġa f'moħħi trid issir. Jiġifieri hekk minn kon żgħira, qisha trait fil-karattru. U l-avventura bdiet quite early għalija, ġifieri kienet kelli 5 years. U konna qegħdin insomma lejla normali mal-familja tiegħi, kien hemm il-mami u d-dadi. Kont daħdejhom, bil qiegħda hekk fuq it-tarf tas-sodda u nħares lejn it-television u nara kor tal-kant. U għattila mami, għattila ġifiri ma tuħodnix lili. U ma għatli ma, tipo, għanta għat ma għatli. Biex immorru bada għattila, mela hugni taħ nibda. U minn emmek għat maħaris l-ura, ġifiri, illum għandi ħana l-27 sena. Maħna, tifli xsibtek iżar, jena, nimmaġina kizzar. Komplimenti. Lili vera. Meta inti, aħna u Malta ġila għabri konna nejdu ma tistax ikollok karriera biss bil-kant u li tikteb il-kanzunetti, imma jekk inħarsu l-ura u naraw issa kemm sar aktar hawn opportunitajiet. U forsi hawnhekk kien nitkellmu daqsxejn dwar x'tiftakar mill-ewwel festival li inti pparteċipajt fih, beda jiġrek u ħajkonna wkoll xi filmati illi battunna nkunu qegħdin narawk ukoll waqt performance hemm music video ħanarawh ukoll. X'tgħidilna? Mela, jiena kif għad bdejt ta' 5 snin u l-ewwel memorja li vera niftakar kelli dan il-festival, daw il-festivals iż-żgħar li kienu jsiru over the weekend u niftakar ovvjament ma kontx irbaħt u jiena qatt ma ħadd il-kant bħala xi ħaġa li rid nirbaħ bil-fors. Dejjem hemm dak l-element li jien irrid nieħu gost nagħmel dak li qed nagħmel u nagħti pjaċir ukoll. U dakinhar vera kont ħadd gost u kont ħadd il-consolation prize tazza żgħira. U kif mort id-dar nifraħ biha dit-tazza u l-mami ferrat li qed taparsi x-xampanja
U għalija naħseb kienet memorja li tibqa' miegħi għalfejn dak il-valur, dak l-element ta' pjaċir, għajt inġorru miegħi tul dawn kważi issa 15 sena ta' karriera. Ġifieri kelli festivals oħrajn, ovvjament kif ħanaraw illum miegħek, però naħseb dik l-iktar ħaġa li żżommni hemmhekk għall-kant għax qiegħed hemm biex tagħti pjaċir u tieħu gost inti tagħmel u twettaq il-ħolma tiegħek realtà. Ekku, ħanaraw l-ewwel filmat u l-ewwel filmat illi għandna hawnhekk huwa l-music video I Dare You, però xtaqtek tgħidilna xi ħaġa qabel ma narawh. Ekku, dan il-music video hija adattament ta' cover version ta' Kelly Clarkson, adattament bil-pjano personali għall-istil tiegħi, u hija diska verament speċjali għax ġej San Valentino wkoll issa. Però hija xi ħaġa wkoll pożittiva fejn qegħdin naraw mhux biss l-imħabba bej maħbubin jew bej koppja, imma l-imħabba u r-rispett li għandna nagħtu lejn xulxin bħala umanità, bħala dinja, iktar milli nqogħdu naraw dak l-affarijiet negattivi li jaħkmuna. Għalhekk I dare you to love. Naraw flimkien. Hawnhekk waqt li qegħdin naraw dan il-video nisimgħu fil-background, meta tipprepara music video, kultant ovvjament tibda qisek qed tara llum sejna li kull min joħroġ kanzunetti u hekk qisu xi ħaġa li tittamel music video wkoll magħha. X'inhuma l-kummenti tiegħek? Jiena ngħid għalija music video jgħinna xi wassal iktar il-messaġġ tad-diska u dak li tit forsi inti tara lin-nies jifhmu sew il-messaġġ. Ovvjament jiena kelli diversi live performances li maħriġt videos tal-kanzunetti, però nemmen li meta toħroġ il-video dak l-element viżiv ħajn ħafna biex anka l-atmosfera u l-element ta' storja li tuża wara tkun qed twassal iktar il-messaġġ tal-kanzunetta. L-emozzjoni għaliex fl-aħħar mill-aħħar. Jiena pereżempju tgħidli mhux għax ħantik kumpliment għax ħaqek ngħidha. Meta inti tkanta u bil-Malti nifhem kull kelma li tajt inti, ġiri il-konsonanti da tifhem, ġiri tiġi anke bl-Ingliż, taġi tisma' kanzunetta u ma nkunx femt kelma jiena. Kemm importanti. Huwa importanti ħafna, però minn hawnhekk nixtieq nħoss punt nsemmi wkoll il-vocal coaches tiegħi Pam u Glenn li verament ovvjament ikomplu jgħinu biex kif qed tajt inti ikun hemm dal-element ta' studju għal-iktar fuq id-diction. Sa naħseb inni over 8 years, which is quite a long time, u minn hawnhekk naħseb kull biċċa ta' suċċess ovvjament nirringrazzjah lilhom ukoll. Kien hemm momenti fejn tkun għadek tifla tibda tiżviluppa u ħafna jibdew jibżaw li ħadd inbidlilhom il-vuċi jew mhux ħadd tibqa' daqshekk, hemm min tmur għall-aħjar u hemm min irid jaħdem. Ekku. Ifhem daw huma affarijiet naturali fil-verità jista' jkun li persuna tesperjenza, però ovvjament nemmen li jekk inti jkollok the right guidance kif thank God kelli jiena, ovvjament bit-teknika u bl-eżerċizzi vokali li huma jtuk ukoll jgħinuk dejjem tkun fl-aħjar ukoll tiegħek anke vokalment. Ħammorru daqsxejn dwar il-parteċipazzjoni tiegħek f'diversi festivals. Kull festival jekk ngħidu, pereżempju l-Malta Eurovision Song Contest, jekk ngħidu l-Anja tal-Poplu, kollha għandhom dak il-branding differenti, ġendek wieħed għalkemm illi meta ngħidu l-Malta imma xorta, ovvjament ħafna kanzonetti huma differenti minn dak tal-Anja tal-Poplu, aktar ikunu tradizzjonali jgħidilhom. X'tgħidli inti? Jekk tgħidli fuq il-festivals jiena kif naħseb forsi tista' tinduna. Kellek lista mhux ħażina hawnhekk. Il-lingwa Maltija hija l-lingwa favorita anke biex inkanta. U ovvjament għandi dik iċ-ċertu ġibda lejn festivals li jagħtu esibizzjoni l-kanzunetta Maltija dik hija l-qalbi wisq. Infatti kif qegħdin nitkellmu l-iktar laħat sew huma f'dan it-tip ta' festivals. Ovvjament
Imbagħad il-Eurovision kien esibizzjoni ta' mużika fejn għandek pjattaforma daqsxejn ikbar tilħaq iktar nies li kienet esperjenza wkoll indimentikabbli. Però nemmen li dawk il-festivals bil-lingwa Maltija jiena jġibduni iktar. Waqt li ħankomplu nitkellmu dwar il-karriera tiegħek ħanaraw ukoll silta mill-Anja tal-Poplu tal-2019 il-kanzunetta Tfewwaħ. Dejjem anki t-titli kemmu importanti titlu ta' kanzunetta li diġà qed jagħtik x'tifhem. Il-titlu hekk fettajt inti nemmen li huwa dak li għandek kurzita biex inti tisma' il-kanzunetta. Huwa kif Tfewwaħ hija kanzunetta li titratta dwar Malta tagħna li bażikament issa qegħdin narawha li kif jgħidu l-lyrics il-lirika li hija ġungla tal-konkriti, ġifri tant qegħdin naraw żviluppi madwarna li jisu l-bniedem għandu għama tu n-natura ma sarx japprezza. Mela, ħanisimgħu ftit. Ix-xemx bqgħu tiżreġ, frukna dem minna nisreġ. Tfewwaħ din il-gżira, l-att li tant nammira. Tfewwaħ bla qis bla kejl, tfewwaħ matul il-lejl. Tfewwaħ f'kull staġun, nitpaxxa mir-raġun. Ħodwa ġdida ma ġent biex tajta sikta kultant ħosta ċafċifa jidwi ma d-dinja rida tfewwaħ dik l-aroma kemm fl-irħula kemm fl-bliet netta ta' minn kull żvilupp il-friħa tferrex komplet. Kanzunetta mill-isbaħ għalik bħala kantanta. Meta tkanta ma' orkestra, kemm tagħmellek differenza milli għandek playback taf kif hu? L-element tal-live, jiena anke meta nitla' fuq il-palk nisma' dawk l-istrumenti, it-tik feel vibe totalment differenti, ġifieri tant tħossok home li bħala kantant għandek dak it-talent kollu warajk jakkumpanjak li hija xi ħaġa ta' onur u aktar minn ta' onur hija xi ħaġa li iġġelek bla ma tgħid tagħti il-100% jak fuq dak il-park. Ekku. Għamur daqsxejn mill-kant forsi ħanitkellmu dwar ukoll produzzjonijiet teatrali semmejtu li hawnhekk inti l-koll. Ġew hawnhekk ħanaqilbu xi ħaġa differenti oħra. Minn kont żgħira wkoll kont bdejt xi lezzjonijiet ta' drama wkoll u ħadd diversi produzzjonijiet teatrali. Kif qed tgħid inti hija dinja differenti. Hija dinja differenti, però dinja li hija l-qalbi wkoll. Dinja li tgħid ħafna commitment, għandek ħinijiet twal, ovvjament scripts li titgħallem, dak iż-żmien kien għadni daqsxejn ta' studenta wkoll, jiġifieri jkollok dak il-bilanċ li jrid ikun hemm, però għandek ukoll l-udjenza li bil-preżenza tagħhom jagħmlulek din l-esperjenza tant sabiħa ukoll. Kellek xi nies fajtek illi tajt imnalla smajt minnhom jew dejjem insibhom hemmhekk għaliex kultant nibda ngħid imnalla dawn in-nies illi forsi jkun hemm inti ma tuħux pjaċir għax ma jkunux ikunu tant diretti, ma jkunux daqshekk kostruttivi, imma xorta waħda tiskanta dak il-messaġġ qisu jibqa' u tgħid kellhom raġun dak iż-żmien. Jiena bħala persuna nħobb ħafna nagħmlu dirett. Ġifieri qastant nippreferi persuna tgħidili kif inhi milli dak it-tidwir ħallina ovvjament bil-kritika tagħhom inkun nista' nikber. Ġifieri ovvjament għandek membri tal-familja, għandek membri huma fil-professjoni tat-teatru, minn hawnhekk nixtieq insemmi Noel Zarb, Noel Noir li ovvjament kien
Kien Maja fi żmien il-miliet. Li jeni nifjorixxi wkoll fit-teatru, fid-drama, imbagħad ovvjament fejn tidħol il-karriera tal-kant għandi l-vocal coaches tiegħi u l-Mark li minna Importanti jkunu l-mentors tiegħek ukoll. Ekku li anke meta taħbad ta' qalbek jiġifieri dak il-messaġġ tagħhom. Jiġu momenti. Kun daqsxejn xi kultant tajt il-paċenzja. Issa vera qiegħda f'dan momenti vera koroħ, ħajbqgħu jgħidu li taqtax qalbek, imma mbagħad jiġifieri jgħaddu dak iż-żmien kulħadd ikollu perjodi diffiċli, ma mbagħad xejn tirrealizza u you overcome them tajt. Pożittiva inti imma jew daqsxejn drammatika fis-sens. Tħodha bi kbira. Jiġu żmien fejn nippanikja minn daqshekk inġibu minn l-affarijiet. Imma in the long run I'm very happy. I try to make other people happy wkoll. Jiġifieri I try to keep positive as much. Jekk kelli nsaqsik, hemm xi ħadd li mtivvera. Daħna meta nibdew nikbru ninnotaw tkun iffissata fuq xi kantanta jew fuq xi ħadd li inti tajt kemm nixtieq li jiena qiegħda minn floka jew nixtieq li nkun hi u tilbes bħala u you know. Jiena naħseb l-iktar kantanta li vera influenzatni meta kont żgħira kienet Rita Franklin. Imma mbagħad meta bdejt nikber kien hemm Jessie J. U għadha sallum li idolu tiegħi u nibqa' ngħid li l-ikbar xewqa tiegħi hija l-Immun Nara. Jiġifieri kelli opportunità l-Immun Nara, kelli tickets maqtuwajn u kollox, imma minħabba l-pandemija kellna nipposponu daqsxejn anke jiġifieri posponit l-affarijiet tagħha. Issa fingers crossed. Jekk tismani minn hawn ftit l-immur. Ibqitlob. L-Immun Nara wkoll. Mela, għandna raw daqsxejn ritratti li għandna għaliex ir-ritratti meta nħarsu lejhom kont qed tibda ngħid ommi kemm għadda żmien u tibda tew dan naraw hawnhekk. Dan ir-ritratt x'memorji jġiblek? Morna daqsxejn lura hawnhekk li s-sena 2013. Hawnhekk kienet il-produzzjoni televisiva Dreams u dawn kienu uħud ngħidu għal dak iż-żmien u anke ħafna minnhom għadna nitkellmu u niltaqgħu sal-lum. U sirna best friends biex ngħidu hekk. Huma it-tieni familja tiegħi, l-ewwel familja biex ngħidu hekk li kienet. Kontekst flimkien. Iwa ġifieri għandi tnejn minnhom hemmhekk għandi l-Karli u l-Lajdin. Issa kważi wasalna fit-12 sena ħbiberija tagħna, ġifieri memorji sbieħ ħafna. Inkomplu naraw aktar ritratti. Hawnhekk ukoll kienet opportunità fejn kellna l-opening. Tilbes iċ-ċelestin tidonnu bil-blu. Jgħidu li xnaqli allura nkompli nilbsu taf kif. Tajba di. Mela, hawnhekk kien l-opening tal-Eurovision Song Contest tal-2013 ukoll fejn kelli l-parti solo wkoll mal-cast ta' Dreams. Mela nkomplu aktar naraw. Hawnhekk kienu wkoll opportunità kif taraw il-Josephina Begrek li minn hawnhekk kien Forsi 16, xi 16, naħseb 17 kelli, ġifieri already 10 years ago, ta' Tiska, għalhekk qed meta naraw ritratti ngħidu għalhekk kemm għadda żmien. U hawnhekk ġo festival ġewwa l-Ġermanja kienet it-tielet esperjenza tiegħi fuq kant barra minn Malta. Il-fatt trid tinsemmilek una Stella sta nascendo għaliex kienet sa taħrabli din l-istorja. Dak iż-żmien jew hija kanto jew dak kienu f'daqqa waħda jisni ma smajtx aktar ma x'kien ġara xi ħaġa niftakar jgħidu u kienu jitilgħu ħafna kantanti minn Malta. X'tiftakar inti minnu da? Mela niftakar li kien daqsxejn festival daqsxejn hektik għax kellna ngħaddu wkoll minn 3 eliminatorji qabel dak ir-ritratt fejn qegħdin naraw kien xi jumej qabel il-finali. Ovvjament ġifieri kelli nitla' hemmhekk 3 darbiet nagħmel l-auditions, insertajna għaddejna wkoll mal-aħħar 10. Kellna wkoll performance live hemmhekk u ġo teatru li kien open air u ġejna l-ewwel ukoll, ġifieri thank God. Wasalna wkoll. Maltin vera kienu jmorru tajjeb, kważi Italjani jieħdu qata fejn jaraw il-Maltin. Mela nkomplu aktar ritratti għaliex reġejna bil-blu. Mela. Dan huwa l-ewwel darba li ħadd fil-Festival Ajja tal-Poplu, kien imur lura fl-2016. Hawnhekk qegħdin nkantaw wkoll il-kanzunetta tas-Sinjur fuq kliem ta' Milkalea Bejli su mużika ta' Mark Xikluna. Mela aktar ritratti għaliex issa hawnhekk għandna xi ħaġa oħra. Dan kien proġett interessanti ħafna fejn konna minna l-video mużikali tal-istess diska Sinjur, però darba kien kollaborazzjoni ma' studenti li attendu l-MCAS. Ġifieri kien is-Sinjur id-diska tiegħi kienet il-proġett tagħhom. Ħarġu ħafna nies bravi mill-MCAS ma nistax ma ngħidilhomx proset għaliex rajt ħafna videos illi jiena belħuni, vera kapaċi ħafna. Nkomplu ndawru aktar ritratti. Hawnhekk Maħija tal-kant nistgħu ngħidu, Mikael. Hawnhekk
Ir-ritratt fi Breaking Point fil-Eurovision Song Contest ta' 2018 bil-kanzunet ta' Breaking Point hawnhekk kif qed taraw fid-dressing room tagħna fl-environment ta' dressing room. Hawnhekk fl-istess sena fejn xinna niġu it-tieni post bil-kanzunetta mhux kif ħsibt ukoll bħala grupp duett kienet l-ewwel rebħa tagħna festival bil-Malti. Għalli, għonek qed naraw il-Filip u l-Emil u ġvera. Anke meta tkanta ma' xi ħadd ieħor m'intix waħdek, ukoll hemm responsabilta oħra. Tkun daqsxejn iktar fil-verità, tkun daqsxejn iktar. Nkomplu sakemm qed tgħidilna kif tkun qed tħossok meta għandek. Meta jkollok xi ħadd ieħor ovvjament hija xi ħaġa sabiħa li inti qed tesperjenza l-park u għandek atmosfera ta' xi ħadd ieħor miegħek, però kif diġà għad ir-responsabilità hija daqsxejn kbira. Għaliex inti għandek ovvjament ir-responsabilità ta' ħadd ieħor miegħek. Hawnhekk għandek il-Glenn. Il-famuż Glenn. Dejjem jitbissem, dejjem pożittiv jagħmel kuraġġ, ħankomplu ndawru ir-ritratti hawnhekk da. Mela, hawnhekk il-graduazzjoni, l-aħħar waħda li kelli, fejn gradwajt hawnhekk mill-Masters in Teaching and Learning, u ovvjament hemmhekk għandi l-ikbar support system warajja flimkien mal-papax, ovvjament mhux qiegħed dak ir-ritratt. Hawnhekk. Mark. Għandna l-Mark. Mark, il-famuż Mark. Jieħu paċenzja, l-ikbar paċenzja l-qatraj dal-bniedem għandu. Kemm hu kalmu. Imma kalmu ma fl-istess kien produttiv ħafna u support system kbira l-kull kantant li jaħdem miegħu fil-verità. Hawnhekk. Jaġbuni ritratti meta jkunu in action, jiena mhux qed tippoża lihom. Naturali żbil. Mela hawnhekk Kim hija l-partner tiegħi. Ovvjament issa għaddejjem daqsxejn mill-perjodu tad-dar kif ngħidu aħna dak it-tip tirranġa d-dar hekk so tsibit hectic period, it's a happy period as well. Mela, inkomplu aktar għaliex għandek ħajja kolorita inti mhux ħażin. Mela. Hawnhekk. L-aħħar ritratt. Latest edition tal-familja, il-papi tagħna, Nala. U kif għadt inti xi colors our life mal-kumplament tal-ħajja. Ekku. Għamilek mistoqsija direttista skietta. Għalfejn qed temozjona ruħek. Għax huma kif qed tgħid inti huma affarijiet sbieħ li tarhom. Jiġifieri vera. U sabiħ naħseb li temozzjona ruħek. Għax huma affarijiet li fil-verità tajt il-lami kont kapaċi li kelli daw is-suċċessi, daw l-affarijiet. Kuntenta bil-ħajja tiegħek bis-suċċessi tiegħek. Jien qed ngħid wara qed ngħid jien qed nara ħażin. Dejjem sensittiva żejjed. Le, ma xi ħaġa sabiħa li ħaniedik artist meta joħroġ ħafna l-emozzjonijiet u kultant ninsew dak li għanna, ġifiri li napprezzaw nkunu grati għal dak li għanna. Ġdejjem qed insiru materjalistiċi u dejjem naħsbu fuq li rridu aktar, fuq li nixtiequ aktar, fuq li m'għandniex. Meta fil-verità li jkollna. Meta jkollna kollox xorta waħda. Ġifieri ġieli kwa qed jitkellmu se jgħidilhom ma inti għandek saqaf fuq rasek, għandek xtiekol, għandek familja, għandek min iħobbok, għandek. U vera ġejjum San Valentino, ma ejja ma narawx mill-lat kummerċjali, narawh mill-lat l-imħabba is-sena kollha. Ġifieri u inti bħala artista stabilita llum illi kieku m'għandekx passjoni, m'għandekx imħabba, m'għandekx feelings, aħna qas nibqgħu umani, right? Ġifieri xi ħaġa. Raġun 100%. Ekku, ħanħallik ħatiħu naqra nifs issa għaliex ovvjament għandi filmat illi xtaqna naraw l-aħħar filmat mill-KKI di hija kanzunetta nifs li kienet tas-sena li għaddiet. X'tgħidilna dwar dil-kanzunetta? Mela, il-kanzunetta nifs kif qed inti tiddeskrivi l-ħajja ta' artist. L-artist bħala poeta li fil-verità jkollu dawk il-mumenti fejn tajt imma jiena dak li qed nagħmel qed jiswa, ġifieri dak in-nuqqas ta' muża. U dan in-nifs tal-poeta huwa n-nifs il-ġdid li jinkoraġġih biex ikompli fit-triq tiegħu. Tix naraw flimkien. Mela, naraw. Sibt ruħi sekta bla sfidi, b'karta qudiemi tfaċċaw l-sfidi. Donnu l-kliem mirqum minn moħħijiet. Il-poezija ħilsa saret kull ħoss moħħi amplifikat, l-ħsieb li kelli ġi komplikat,
madwar istorbju mill-aktar fin jisu grava aktar maddaħin nifs il-ġewwa nifs il-barra nifs fuq nifs sakemm nikkalma kien hemm bżonn biex jiġċeklem min ġdid nemmen li dan mhux tmiem nifs il-ġewwa nifs il-barra nifs fuq nifs titkebbes fjamma nerġa' nsib dawk l-eżisjem bħal-poeta jirrenja slim. Kanzunetta illi fija ħafna xogħol ukoll biex tinterpreta kanzunetta bħal din. Il-ballads dejjem kienu għal-qalbek, ġifieri kull meta rajtek tkanta ħafna drabi, kien hemm xi ħsieb il-qudiem illi tajt nixtieq innaf forsi xi ħaġa differenti. Il-ballads kif qed tajt inti huma, però bħala artist nemmen jiġifieri li repertorju għandu jkun vast. U ġieli kantajt ovvjament kanzunetti li huma iktar up-tempo, però naħseb dal-istil huwa l-istil li jmur iktar jabbina mal-vuċi tiegħek. Hemm xi ħaġa f'ħajtek illi tixtieq li forsi għadek ma milx, għadek qed taspira li tixtieq. Naspira naħseb fil-verità jiena persuna li nieħu l-ħajja kif tiġi. Nipprova kemm jista' jkun dak li kolli f'moħħi wettqu, però naħseb li kieku nista' at this point naħseb ingawdi daqsxejn iktar. Fis-sens ma nkunx daqshekk xogħol kant ikolli dak il-ħin għalija u daqsxejn iktar leisure time. Naħseb dak li kieku nifoka daqsxejn iktar fuq bħalissa. Kultant tkun tissibha Eżatt, x'tant xil-ħajja hija maġla. Maġla jiena ġieni bda ngħid ara bdejna fis-27 ta' Settembru ġa wasalna f'nofs frar u għandi affarijiet ngħid ħanagħmilhom. U qatt ma nsib Ma nsib vera bdejna nitqub tal-Christmas tree l bdejt ngħidilhom neħħej tal- Imma hija realtà fil-verità. Ġieni ngħid x'għadu każa ngħid kull darba u kont nipposti kollox l-istess, kemm int organizzate kollox tittaf. Naħseb kif kolli nagħti minn wasa ten naħseb nagħti ten. Għax fuq dal-affarijiet vera. Kif titkellem, toġobni ħafna kif tesprimi lilek innifsek u ħassejt li inti organizzata għaliex importanti kollok karriera bħal din u l-istudju beħsibek tibqa' dejja tistudja. Fil-futur hemm daqsxejn pjanijiet li nagħmel xi korsijiet forsi oħrajn, però issa nifoka daqsxejn fuq il-karriera tax-xogħol li hija l-qalbi wkoll. Jiena minn qalbi nawguralek kull suċċess kemm fil-ħajja personali, salili għall-partner tiegħek ukoll u kemm ukoll fil-karriera mużikali. Xi ħaġa li ħanisimgħu issa kanzunetta live hawnhekk fl-istudio ħajdoq ukoll għalina Christian Borg, kanzunetta dak li għadli dakinhar. X'tgħidli dwar dil-kanzunetta? Dominic, Galja? Eżatt, jiena li ovvjament kif qed nitkellem ma' Chris żewġ ġeni wara dis song ovvjament hija cover tal-brava immens Nadina Ksisa. U ovvjament għalija kif kont qed ngħid l-ewwel meta kont hija waħda mill-isbaħ kanzunetti bil-Malti. U hopefully li llum in-nies jerġgħu jisimgħuha u ġibilhom daqsxejn memorji biex jerġgħu jkomplu jissapportjaw il-kanzunetta Maltija. Shirley, grazzi ħafna tal-joġbot kummana din l-intervista nistidnek allura biex nisimgħu din l-interpretazzjoni kanzunetta mill-isbaħ kanzunetti li jafu waslinna Dominic, Galja u ġvera. Għandna kompożituri bravi, awturi li jafu jesprimu jwaslu messaġġ bil-kliem li huma u dan il-programm mhux vera huwa aħna taħlita ta' kollox, nitqu niċċajtaw imma emozjonati wkoll aħna u ħanistidnek għal din il-kanzunetta. Għalikom Shirley. Dak li għedna intu jien f'dik il-lejla kollha l-wien dak li għedna intu jien jafu biss il-blat tal-wien dak li għedna intu jien jafu l-mewġ ta' ġolerin dak li għedli dakinhar ma kien xejn bħal dak li sar
Sien ma nafx trid ma nishtiex li nafx trid ħadd ma jaf kemm nafx trid dejjem tgħid kemm inta jien tqum u torqod mingħajr kliem dejjem tgħid kemm għadda żmien kellna d-dinja tagħna trejn u ħlifek ma ridna xejn kif nista' ngħix mingħajr imħabba li ma jiġri fil-widien kif tista' tgħid li għadek tħobbni għatra iktar mingħajr bibien jekk ma nkunu qatt flimkien ftakar biss li dak nar bix-xemx niżla wara swar nkun tet li dakinhar illi bħali ma tarax isbaħ minni ma tarax ikkun tet li dakinhar naf illum ma tnix li kont intu kol ma dekx li kont kif nista' ngħix mingħajr imħabba li ma jiġri fil-widien kif tista' tgħid li għadek tħobbni għatra iktar mingħajr bibien jekk ma nkunu qatt flimkien għax int kont l-arja li dawwarni kont in-nifs li ngħixu bih kont isħab u kliem sabiħ kont il-ħolm li tar ma rrid